Eżazikom di domanda. Għax in-nies jibdew jgħidu isma da probabbli jgħataw il-virus imma mhux qed jgħidu. Id-domanda hi di. Jekk ikun hemm il-Prim Ministru, xi Ministru jew xi ħadd minn fuqkom jgħidilkom issibu li jgħidilkom titkellmux għalissa, intom tobduhom. Mela, aħna għandna dover li nkun qed ninformaw lil pubbliku dak kollu li jkun għaddej. Infatti, bħalma raw ukoll aħna qegħdin nagħmlu technical press briefings fejn ikun hemm jiena u l-kollegi kollha tiegħi. Fejn ukoll ngħidu kollox. Sissa ma sibtuhx qed ngħidu. Ngħidu intu tkun qed tittestjaw issibu. Mela. Imma jgħidu jekk tgħidix. Assolutament ma jistgħux jgħidulna hekk għax hemm regoli internazzjonali illi jgħidulek x'għandek tagħmel u trid timxi bihom. Ħalli ħares jiġru dawn l-affarijiet. Din mhux se tiġri xejn. U fl-istess ħin l-ewwel ħaġa d-deputat Prim Ministru huwa tabib ukoll. U da nafuh personali li mhux se jgħidha. U t-tieni jekk jgħidha biex inserħu se tobduh il-kelma. Aħna żgur ser nimxu u ninformaw il-pubbliku. Mill-ewwel tinformaw. Bla dubju. Kemm it-test jgħidu Jiena d-dottoressa l-ewwel li ngħid imbagħad jitoħroġ il-press brief. Kemm it-test jgħidu nies? Kollox sissa minna mill-komunità xi 120, tajjeb, u mbagħad kellna dawk li kienu kollha suspettużi kellna xi 30 każ. U kollha ċekkjajnihom u ma sibna xejn. Dawn kienu l-każijiet li mxew mal-case definition, jiġifieri kellhom is-sintomi u kienu qegħdin f'xi pajjiż li hemm it-trasmissjoni qawwija ta' dan il-virus, dak kienu 30 ruħ, però li għamilna wkoll għaliex ħafna bdew jgħidu isma' jista' jkun li hawn dan il-virus fil-komunità tagħna u maħniex nindunaw biha għaliex in-nies mhumiex qed jiġu forward biex nittestjawhom. Allura blajnuna tal-laboratorju aħna li għamilna qbadna dawk in-nies is-soltu jidħlu l-isptar b'xi mart respiratorju u sibna li huma ma kellhomx l-influenza. Allura għamilna testijiet għal coronavirus fuq dawn is-samples li kellna u minn dawn kollha li testjajna l-ebda wieħed mar-riżult tal-coronavirus. Allura hemmhekk għandna żewġ mezzi. It-testijiet ta' dawk in-nies li huma suspettati u random sampling ta' dawk in-nies li qegħdin jidħlu fl-isptar tagħna. U minnhom kollha ħarġu kollha negattivi. Matul dal-weekend, Dr. Charmaine, matul dal-weekend ħarġet l-aħbar li hemm il-virus fl-Italja. U matul dal-weekend kien hemm il-karnival. Għalfem, ma konsideratux li tħassruħ il-karnival biex tevita li jkun hemm xi ħadd u jibda jifrixa. Kif għamlu l-Italja ġifieri. Venezia ħassruh Ekku, inti għandek sitwazzjoni li huma differenti fejn aħna għandna l-Italja li ġara fil-weekend hija li kien hemm trasmissjoni ta' dan il-virus minn persuna għall-oħra, dik li ngħidu la sustained transmission. Allura hemmhekk inti għandek ir-riskju li jekk ħajkollok persuni f'dawn il-postijiet, speċjalment jekk ikunu postijiet iffullati, hemmhekk hemm ċans li persuna ħajoħodha. Però bħalma għadna kemm edna f'hawn Malta aħna qatt m'għandniex każijiet. Allura sa issa aħna mhux il-lok li aħna nwaqfu tip ta' mass gatherings fejn inti għandek il-Maltin qegħdin jiltaqgħu flimkien u inti taf li hemmhekk m'hemmx dik it-trasmissjoni qawwija minn persuna għall-oħra. Imma som daqsxejn, ekku x'qed nifhmek sew. Intom qed tgħidu illi nassumu jien għandi l-virus fija li kif nafu jduh 15-il ġurnata jista' biex joħroġ, mela qiegħed ġo fija. M'għandi l-ebda sintomi u jgħat il-karnival, per eżempju, jew ġo ximkien, ġo folla. Dak jista' jittieħed? Mill-informazzjoni l-evidenza li turi dan il-virus jittieħed meta persuna jkun simptomatiku. Qabel aħna konna naħsbu li inti jkun jittieħed meta jkollok ħafna sintomi, speċjalment meta jkollok id-deni. Din hija verità li iktar li jittieħed huwa f'dak il-perjodu. Li nafu b'dan il-virus partikolari hija li jittieħed meta inti jkollok anke sintomi li jkunu ħfief. Allura f'dak il-perjodu fejn inti minn meta ltqajt mal-virus sakemm ma ħarġu l-ebda sintomi, persuna ma jistax jittieħed minn ħadd ieħor. U għalhekk aħna li qegħdin lin-nies ngħidulhom li jekk inti għandek is-sintomi u kont inti f'post barra minn Malta li huwa affettwat, tkellem mill-ewwel ħalli aħna nkun nistgħu nagħmlu testijiet mill-ewwel. U sa dan it-tant aħna nkun nistgħu niżilgħu il-persuna ħalli nneħħuh mill-komunità li jista' jinfetta l-ħadd ieħor. Ġifieri jekk qed nifhmek sew, jekk jien għandi il-virus fija, imma m'għandi sintomi. Eżatt. Kważi impossibbli ngħaddih il-ħadd ieħor. F'dak il-perjodu ma tkunx qed tgħaddih il-ħadd ieħor. Għax importanti naraw id-doża tal-mikrobi li hemm ġo fik. Daħna ngħidu la viral load, il-konċentrazzjoni. Meta inti la għandek imnifsejk jew imnieħrek qed taqattar, eċetera, inti allura d-doża tant hija baxxa illi biex jiena taqbad il-mark, per eżempju, ħdejja, irrid intih doża biżejjed ta' virus biex hu taqbdu l-infezzjoni u dik id-doża ma tkunx biżejjed. U tibda tidher ħafna meta tibda tagħtas. Preċiżament. U anke t-test li nagħmlu da swab li orejna l-darba l-oħra,
dak jaqbdu meta inti jibda jkollok is-sintomi għax hekk id-doza tkun baxxa ma jkunx leħaq dak il-livell li jinqabad u l xi ħadd jekk joqgħod jittestja biex jgħid mela ma noqgħodx kwarantina, nagħmel it-test ta' folja m'għandi xejn, jekk ġie negattiv noħroġ, dak hija l-iktar ħaġa perikoluża. Għax tagħmel is-swab joħroġlok negattiv, meta tkun għadek ma leħħaqx dak il-livell. Ġifieri kultant tagħmel test ikollu ġo fih u ma tindunax. Żgur għax ikunu għad dik id-doża. Però ma jittieħidx qed tgħid inti. Il-chances huma kważi xejn.